Il-ġurnata t-tajba lil-kulħadd. Illum se nitkellmu dwar il-Holocaust Memorial Day. Il-Holocaust Memorial Day tiġi mfakkra kull sena fis-27 ta' Jannar. Illum se nifhmu x'inhi din il-ġurnata u għaliex importantissimu li niftakru u nitkellmu dwarha. Kull sena nitgħallmu dwar ġrajiet li seħħew fil-passat meta n-nies jew nazzjonijiet kienu ittrattati ħażin. Din nagħmluha sabiex nitgħallmu minn dawn il-ġrajiet u naraw kif nagħmlu biex ġrajiet simili ma jerġgħux isiru. Fuq il-mappa qed taraw xi wħud minn dawn il-pajjiżi. Kambodja, Rwanda, Bosnia u Darfur. Mela, tafu x'kienet il-Holocaust? Aħsbu ftit hawn min jaf jgħid? Sibtu semmejtu xi ħaġa minn dan li se ngħidilkom. Il-Holocaust ġrat fit-tieni gwerra dinjija. Adolf Hitler, il-mexxej tan-Nazis, tal ordni biex il-lut jibdew jinqatlu. Sempliċiment għax kienu lut. Ħafna familji lut ibbgħu jaħarbu mill-Ġermanja. In-Nazisti ġelu lil-lut jilbsu l-istilla ta' David biex kulħadd ikun jaf minnu l-udi. U mhux mal-lud biss qabdu, qatlu wkoll gruppi ta' nies oħrajn bħal gypsies u nies bi bżonnijiet speċjali. Meta grupp ta' nies jinqatlu sempliċiment minħabba n-nazzjon tagħhom, jew ir-razza jew twemmin reliġjuż, dan jissejjaħ ġenoċidju. Genocidio, jew genocide bl-Ingliż. Qabel ma bdew joqtluhom, in-Nazzisti jippruvaw jagħmlu l-ħajja tal-lut diffiċli ħafna. Pereżempju, ma jistgħux ipoġġu fuq bankijiet fil-ġonna. Jew imorru jomu, jew ikollhom rota, jew radju. Imorru jieklu f'xi restorant, jew iżuru xi ħwienet tal-Ġermaniżi. Ma setax ikollhom passaport, jew inkella li jivvutaw. Jattendu skola, jew università. Jattendu xi kunċert, jew imorru jaraw xi film. U ħafna affarijiet oħra. Tistgħu timmaġinaw li l-gvern tagħna jgħidlek li ma jistax ikollok tablet minħabba li jint Kattoliku? Bla sens, hux veru. Xi ġenituri lut iddeċidew li jibgħatu l-itfal tagħhom l-Ingilterra jew l-Amerika. Ma kienx deċiżjoni faċli li tibgħat l-itfal tiegħek. Intom tistgħu timmaġinaw li l-ġenituri tagħkom jagħtukom biss bagalja bħal ma għandhom dawk it-tfal tar-ritrat u jtelqukom lin bil-ferrovija, bl-ajruplan, bil-vapur u jafu. Ma jerġgħux jarawkom? Min jaf, kieku inti f'dik il-bagalja żgħira ma tista' tieħu xejn iżjed miegħek? Kieku inti x'tieħu miegħek? X'tippakkja biex tkun tista' tgħix mill-aħjar li tista'.
it-tfal setaw jieħdu biss bagalja waħda. U kellhom tikketta kbira magħhomhom, isimhom u n-numru. Ħafna mill-ġenituri ta' dawn it-tfal mietu waqt il-Holocaust u it-tfal kellhom ikomplu ħajjithom l-aħjar li setgħu. Ħafna mit-tfal ma reġgħux marru lura f'djarhom jew pajjiżhom. Skur ma kienitx tfulija faċli din, immaġina mela wara li telqok il-ġenituri tiegħek. Imbagħad laqgħat ma rġajt rajthom, anzi jista' jkun il-probabilità li huma mietu wkoll. U inti rid tibqa' fejn batuk u fejn spiċċajt. Huwa kkalkulat li aktar minn 11 miljun ruħ mietu waqt il-Holocaust biex tikdbu 11 miljun tikteb in-numru 11 u mbagħad 6 zeros warajh. Ara kemm mietu nies. Imma l-ħasra taf x'inhi? Il-ħasra hi li d-dinja ma talmitx minn din it-traċedja. U nsibu aktar eżempji ta' ġenoċidju mad-dinja bħal ma rajna qabel fil-Kambodja, il-Bosnja, Rwanda, Sudan u oħrajn daw ġew wara l-gwerra it-tieni gwerra dinjija. Bħallum fil-Holocaust Memorial Day qed infakru din il-ħaġa kera ħafna biex forsi nitgħallmu minnha. U naraw kif ma jerġax jiġri aktar ġenoċidju. It-tema tal-Holocaust Memorial Day ta' din is-sena hija One Day. X'taħsbu li tfisser din? One day. One day tfisser ġurnata waħda. Tfisser ġurnata waħda. Fejn infakru il-Holocaust u dawk li ġew affettwati minn ġenoċidju. One day tfisser tista' tfisser ukoll hekk naraw x'ġara ġurnata waħda u kif din tlet il-ħajja dawk in-nies. One day tista' tfisser ġurnata b'ġurnata. Ħafna mill-vittmi tal-Holocaust u ġeniċidji kienu jgħixu ħajjithom ġurnata b'ġurnata. Għax l-għada ma kienux jafu se jiġri, ma kienux jafu jekk kienux se jkunu ħajjin jew mejtin. One day tista' tfisser ukoll ir-realtà li qed ikun hemm ġurnata fil-futur fejn qatt u ħadd aktar isofri minn ġenoċidju. Għal kull min isofri persekuzzjoni u ġenoċidju li kollok one day oħra fejn għadek ħaj hija prezzjuża ħafna. X'nistgħu nagħmlu aħna allura biex one day fil-futur ma jkollniex aktar episodji ta' ġenoċidju? X'nistgħu nagħmlu? Aħsbu. Nistgħu nitkellmu jew naraw li hemm xi ħadd qed isofri minn xi inġustizzja.
nitkellmu għalih. Nistgħu nitkellmu meta d-dar dwar dak li smajna u tgħallimna llum. Mhuwiex xi assembly li huwa fuq xi ħaġa sabiħa dan. Huwa xi ħaġa qed niftakru xi ħaġa fil-passat li kienet kera ħafna. U qegħdin nagħmluha biex forsi one day din ma tibqax issir. Huwa importantissimu. Hija ħaġa importantissima li nkunu qalbna tajba, kind ma' kulħadd. Dik nistgħu nagħmluha u nistgħu wkoll nitolbu. Il-koll fl-imkien. Ser nagħmlu moment ta' riflessjoni fl-imkien. Nistedinkom fil-kwiet titfu d-dawl u tixelu xema. Il-Holocaust Memorial Day hija biss one day fejn tiġi infakra il-Holocaust u l-vittmi ta' ġenoċidju. Ejjew niftakru f'dawk in-nies kollha li rnexxielhom isalvaw mill-atti krudili ta' ġenoċidju, nies li ħajjithom inbidlitilhom kompletament f'one day. Ħanamlu issa fl-imkien. Silenzju ta' 1 minute. 1 minute fis-silenzju biex nitolbu għal daw in-nies li mietu u n-nies ukoll li rnexxielhom isalvaw. 1 minute. Jixtieq jista' jikteb xi talba qasira u jgħaddiha lill-għalliema tal-klassi. Ejjew flimkien inkunu ġenerużi, kind u nieħdu ħsieb xurxin. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.